Fiċ-Champions League xi wieħed mill-kampjonati nazzjonali jew kompetizzjoni oħra. Dejjem aktar Maltin qed ifittxu l-opportunità li jsifru barra minn xtutna biex isegwu l-isport tant maħbub, anke f'pajjiżna. Fost il-poplu tagħna, din is-sena rat qabża kbira fis-safar tal-Maltin u l-Awċin, inkluż l-attivitajiet sportivi ta' dan it-tip, partikolarment bit-tpattija restrizzjonijiet tal-aħħar snin minħabba l-pandemija. Minn barra hekk, differenti minn oħrajn, il-Maltin baqgħu igawdu minn livell tajjeb ta' għajxin. Numru dejjem jiżdied ta' partitarji Maltin qegħdin jitħajru jixtru biljetti għall-logħbiet biex isegwu wħud mill-aqwa timijiet b'fama internazzjonali. Il-Covid fil-verità li waqfet l-nies milli jmorru fl-istadiums barranin, però dawn l-aħħar xhur naħseb li żdied l-ammont kbir ta' nies illi qed isifru wara l-pajjiż biex isegwu ovvjament l-tim favorit tagħhom, però ngħid anke lil mit-tim favorit tagħhom qed naraw ħafna nies li jippruvaw jaqdu pereżempju jumejn tlieta ta' futbol internazzjonali fejn għandek it-tlieta u l-erba' l-UEFA Champions League u l-ħamis għandek il-UEFA Europa League u l-UEFA Conference League. Għalkemm numru ta' dilettanti jażlu li jsegwu xi partitissima sempliċement biex jitpaxxew bil-futbol u jsegwu l-idoli tagħhom mill-viċin, oħrajn akkaniti wkoll biżżejjed li jkunu parti mill-folla ta' partitarji fil-ground, meqjusin bħala 12 plejer. Minkejja li għal-Maltin bla l-ebda dubju l-aktar timijiet segwiti huma Ingliżi u Taljani, tkellimna ma' Patrick Paċ, li hu parti mill-Kumitat ta' Bayern Munich Fan Club Malta li qalilna li d-domanda l-biljetti tal-partiti ta' dawn il-ġganti Ġermaniżi qiegħda dejjem tiżdied u l-aħħar sena saħansitra kienet waħda rekord. Il-sena l-oħra fil-fatt kellna rekord ta' fans li talgħu jaraw il-Bayern, l-iktar ovvjament il-home matches. U dis-sena bdejna tajjeb ħafna wkoll, ġifieri pratikament kull logħba li kien hawn tal-Bundesliga kien hemm xi ħadd minn tagħna li tala jara l-logħba. Patrick kompla jgħid li jekk kif illum se tintlab il-partitissima mill-fażi tal-gruppi ta' Champions League bej Bayern u Manchester United fl-istadium ta' Old Trafford xorta waħda telgħu numru ta' supporters ta' Bayern Maltin li se jkunu parti mill-folla tal-Ġermaniżi wara l-Benjamini tagħhom fil-partit ta' barra minn darhom. Il-Bayern għandhom sistema li kull fan club li hawn fid-dinja, whether kux fan club Ġermaniż jew fan club minn Thailand, Malta, Greċja, Amerika ħafna, jiġi allokat minn biljetti għal kull away match. U aħna użajna daw 8 biljetti wkoll illum hija top match kontra l-Manchester United u ħajkun hemm 8 mill-fans tagħna illi ħajkunu qed jattendu għal din il-logħba. Joanna Camilleri, ġurnalista sportiv oħra, qalet li għad-dilettanti l-esperjenza fi wħud mill-akbar stadiums fid-dinja iħolma maġika, anke jekk il-partita ma tkunx tat-tim rispettiv tagħhom. Dejjem hu sabiħ li tmur tara l-logħbiet barra mill-pajjiż. L-ewwel ħaġa tara l-stadiums kbar tagħhom tikollok esperjenza differenti. U mbagħad wara kollox aħna jiena li ġejja mill-isports tkun xi tkun il-logħba, jekk hux tim nazzjonali Malti li ser nkun qiegħda narah barra mill-pajjiż, jekk hux pereżempju timijiet li aħna nżommu magħhom forsi mhux bil-forsi imma għaliex jiena li forsi m'għandix daqshekk tim partikolari, inkun fejn nkun qisu pajjiż jekk qiegħda l-Italja, naċċerta ruħi li mmur nara xi logħba pereżempju San Siro jew xi logħba Turin skont fejn tkun. Stqarret ukoll iżda li llum il-ġurnata barra li dejjem aktar Maltin u Awċin qed jaqtaw xewqithom u jaħtfu xi biljett tal xi partita futbol u ħud oħrajn issa qed jażlu li jsegwu wkoll sports u dixxilpini oħrajn. Bla dubju żdiedu mhux biss fl-Italja u fl-Ingilterra għaliex naf ħafna nies illi anke jmorru pereżempju għal xi btala bħalissa tal-miliet, btala tkun fejn tkun u mhux biss tal-futbol ukoll. Għaliex naf nies illi jmorru jaraw logħbiet oħra xi dixxilpini oħra partikolari, pereżempju bħal Mo basketball jew nkella fejn naf jiena ice hockey, naf għandi ħbib tiegħi li bħalissa qegħdin ukoll Finland illi qegħdin jaraw logħbiet tal-ice hockey.